elezzjonijiet li fihom il-poplu Malti tkellem b'mod ċar. Tkellem b'mod ċar illi għadu kontrarjament għal dak li jipprova kontinwament jimmina ħaddieħor għadu jemmen fil-viżjoni Ewropea li wellet il-Partit Nazzjonalista. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista meta indirizza l-Parlament u tkellem dwar ir-riżultati li kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjonijiet. Bernard Grech qal li bla ebda dubju post Malta huwa fl-Unjoni Ewropea, għax l-Unjoni Ewropea issaħħaħ il-kompetittività, tiġġieled it-tibdil fil-klima u tadatta għall-isfidi ta' trasformazzjoni diġitali. L-Unjoni Ewropea għandha lan li tkun l-ewwel kontinent neutrali għall-klima, però għandha responsabilità li tara li l-ebda pajjiż ma jitħalla lura. Għal Bernard Grech, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Unjoni Ewropea għandha wkoll tkun ta' għajnuna għal pajjiżna fl-isfidi li bħalissa qed jaffaċċja, fosthom l-isfidi tal-immigrazzjoni kif ukoll ta' tkabbir sostenibbli. Huwa mhux biss obbligu tal-Gvern Malti, imma wkoll infehmu lil sħabna fl-Unjoni Ewropea illi iċ-ċirkustanzi partikolari ta' pajjiżna jimmeritaw li biex inkunu tassew parti mis-suq Ewropew ikollna anki l-għajnuniet meħtieġa. Sostna wkoll li Malta fl-Unjoni Ewropea għandha wkoll tkompli taħdem favur ir-rispett għad-dinjità tal-bniedem, favur il-libertà, id-demokrazija, l-ugwaljanza, l-istat ta' dritt u r-rispett għad-drittijiet tal-bniedem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li rridu nsaħħu ir-reżiljenza demokratika tagħna, inkluż billi nsaħħu l-impenn taċ-ċittadini, nipproteġu il-medja ħilsa, il-libertà tal-espressjoni u s-soċjetà ċivili. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-ipokrezija ta' Robert Abela fejn f'Malta jitkellem mod u barra minn pajjiżna jitkellem mod ieħor. Meta tkellmu f'pajjiżna fil-ġimgħat illi għaddew kien hemm min attakka b'ipokrezija ngħid jien lil membru illi fil-fatt kien qed jikkontesta min-naħa tagħna għall-Parlament Ewropew, lil Roberta Metsola, li imma niddejjaqx illi nsemmi l-Prim Ministru għadu kif semmilna numru ta' ismijiet, semmilna l-Costa, semmilna lil von der Leyen, semmilna diversi persuni bisimhom. Kif irrefera għal Roberta Metsola? Jibża isemmi isimha fil-Parlament Malti. Robert Abela wara wkoll ipokrezija fil-kuntest tad-difiża fejn hawn Malta qal li huwa kontra investiment fid-difiża u mal-mejda tal-Unjoni Ewropea qabel mal-kumplament tal-mexxejja dwar it-tisħiħ tad-difiża Ewropea. Temm jgħid Bernard Grech.